Ela fiz min il-Covid. Covid. Mela u t-tibda, mela darba. Mela darba, kont s-sakart barra. Fiz min il-Covid. Fiz min il-Covid. Il-Covid. Da, zmin kont edha wahdi, għalli Justin kien... Essam, dik min biċ laħat. ċati. Justin kien jaċċol, u jien kont edha wahdi d-dar. Kien għattu għal il-blinds, jottinet, le biex nkun. Le, le, da, kizmin ma kien xaħdimek. Anyway. U msaw, jien. Kien jattin injection. U msaw, kont edha wahdi d-dar, u kon namel daw il-TikToks. It-TikToks. Ġibiri minn. Ġdem, nfakru li diġaj zam influenza. Le, ma vera, kod għamil it-TikToks. Imma daw kienu jkun għatadda. Sam norjulkom, sam norjulkom. Ġa, intan kam inta tamil affarijiet seri. Seri, eżatt. Biex namlu għacħara di u nitfakru l-orfos. Jien għadda tamil TikTok, da leħen kien l-ewel ta' Kristina Gulera. Kami? Gulera, Gulera, Gulera. Gulera. Għacċekja. Tribute, mux l-istess għadda. Għacċekja. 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 Bħal banġo, ban ġovi, jesemem, kun distrim il-emu. Kristina bin-emu. U fħemmin nom, transition kienet li rritna il-e par Whitney Houston. Vera, jesem rjulka l-video. U jien niftakar l-ewel bieċa kont lipsa jek pal-ohra un bad bid-dilt. U għamilt xari jek il-fuq lipstik aħmar imsilet, kowt tal-fer. U ftit qabel kont ordnajt sushi minn whatever biex jiġi d-dar u waqt li qeda libsa bil-kowt u hekk kelli l-night dress minn taħt u kelli l-kowt tal-ferm insomma libsa u jduq li li wasal dam insomma blikel. U jien għatlu yes yes qatlu put in the lift għalli no mem għalli tittinżel tipu għalih. Kiesa, kienda, imma bizbal kont għamiltu, rrit nħallas bil-kesh. Allora rrit ninżel. U jien għanżilt nġri. Le, għanżilt nġri. U s-sakkart barra. U jien għet tarani, l-għu nedda kif rani tali kiel rani mlibsa jek jajdu għdiġini. Kaxa da' s-sakkart. Il-bess il-kot, id-dar. U s-babab li jipes li għamila 16 xaħtsu ċivis. Arbina. Kaxa zaħira. T-Rex. U bħat fitxajt, fu t-sara xta' uddim il-bifti għaj. Tikol il-sushi li b'sta' uddim il-bifti għaj. Whitney Houston. Sa' kemma xie ġastin. Mkelli xmobal, mkelli xie.